Talba Eukaristika tagħlaq bit-dossoloġija li fiha n-nifisha tingħalaq imbagħad bl-ammen il-kbira. L-ammen li rajt aħna fil-qudies ma tantx intuha enfasi imma din l-ammen li tagħlaq il-talba ew bi Kristu ma' Kristu fi Kristu għandha tkun il-konferma tagħna ta' dak kollu li sar. Warajha jibda r-rit ta' tqarbin nistgħu ngħidula taqsima oħra. U rrit ta' tqarbin fih innifsu wkoll huwa maqsum f'taqsimiet żgħar. Nibdew billi ngħidu t-talba tal-missierna. Ċelebranti jgħidilna jew nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu liben talla għas-salvazzjoni tagħna. Mhix parti mit-talba Eukaristika, imma hija preparazzjoni għal dak li se jiġri. Li issa il-ħobs u l-inbit ma jibqgħu sempliċement preżenza fuq l-artal, imma se jidħlu ġewwa fina aħna nirċevuhom fit-qarbin biex nirċivu il-ħajja ta' Alla ġewwa fina. Il-missierna u wara l-missierna u t-talb marbut magħha anke b'referenza għal dak li Ġesu għalilna biex nagħmlu meta qalilna isma' meta tkun tiela fuq l-artal inti tiftakar li ħuk għandu xi ħaġa kontra tiegħek, mur irranġa ma' ħuk u mbagħad hija tella l-offerta tiegħek. Aħna nagħmlu r-rit tal-paċi. Rit tal-paċi Is-saċerdot jitlob lil Alla biex ma jagħtix każ tan-nubiet tagħna li huma ħafna, id-djufijiet tagħna l-bnedmin. Imma għati każ mulej tal-fidi tal-Knisja tiegħek, mhux il-fidi tiegħi, mhux il-fidi tagħna li qegħdin miġburin f'post wieħed, imma l-fidi tal-Knisja kollha, mulej għati każ ta' din il-fidi. Fejn hemm in-nieqes tiegħi hemm ipattija li ħadd ieħor għaliex aħna ngħixu mumenti differenti fil-ħajja tagħna. U b'riżultat ta' dan lill-Alla nitolbuh biex jagħtina s-sliem tiegħu. Mulej inti li qed tiddixxipli tiegħek il-Apostli tiegħek nagħtikom is-sliem u jerġa' jirrepeti nagħtikom is-sliem mhux kull sliem ma' s-sliem tiegħi. La tħares lejn tubiet niżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda. Hija talba li aħna nagħmlu interessanti din it-talba li aħna nagħmlu, l-unika talba li aħna nagħmlu qabel it-qarbejn fejn ma nitolbux lil Alla xi grazzja speċjali, ma nitolbuh din il-grazzja partikolari li tassew għandna bżonn anke skont ix-xewqa ta' Ġesù fid-diskors tiegħu fl-aħħar ċena fil-Vanġelu ta' Ġwanni biex ikolna is-sliem u l-għaqda bejnietna. Huma l-iktar żewġ kwalitajiet li għandna bżonn, is-sliem u l-għaqda ta' bejnietna. U frott ta' dan is-sliem u ta' din l-għaqda, iċ-ċelebranti jgħidilna il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Waħna nirrispondu miegħek ukoll u jgħidilna għatu l-paċi l-xulxin. Tista' tidħol id-drawa kultant li aħna nawguraw il-xulxin u nifirħu. Ma naħsibx li huwa korrett li nagħmlu hekk. Aħna qegħdin nagħtu l-paċi ta' Kristu li l-xulxin. Aħna li għandna l-Kristu ġewwa fina u rċevejna anke t-tislima tas-saċerdoti l-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Mhux kull paċi li tispiċċa, ma l-paċi tal-mulej li tibqa'. Aħna din li qegħdin nawguraw lil xulxin. U fil-fatt ukoll ma nagħtux sinjal ta' paċi, imma minn qalbna qegħdin nagħtu din il-paċi ta' Kristu. Jekk ma jkunniex f'qalbna din il-paċi ta' Kristu u ngħadduha lil xulxin, it-qarbina li se nirċievu mhux bil-forsa jkollha l-effett li għandha l-iskop li jkollha li tibdilna f'preżenza ħajja ta' Ġesù fid-dinja. Aħna li minn hawn ftit ieħor issa se noħorġu mill-bibin tal-Knisja. Din il-paċi tal-mulej, il-paċi li se tissaħħaħ u titqawwa bil-preżenza reali ta' Ġesù ġewwa fina, din il-paċi rridu noħduha magħna. Il-Knisja mbagħad tkanta dan din il-litanija qasira, l-ħaruf tal-Alla, tliet invokazzjonijiet kollox, wara is-ċelebrant huwa l-aħħar moment qabel nirċevu l-irċivu lil Ġesù ġewwa fina, jippreżentalna lil Ġesù bħala l-ħaruf tal-Alla. Qabel ikun għamel hekk ikun qasam il-partikola, poġġiha fil-patena, ħabiċċa mill-partikola u tefaħħa fil-kalċija storja antika ħafna li kienet anke tissimbolizza l-għaqda li teżisti bejn il-Papa u l-Presbiteri li kien ikunu imqasmin fi knejjes differenti. Għalina tfisser din l-għaqda li issa se sseħħ bejna u għalla l-imbierek
fil-prezenza reali ta' Ġesù fl-Ewkaristija u anke mal-Knisja kollha. Saċerdoti preżentajulna. U aħna bi kliem iċ-ċenturjuna jdulu mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jitkellma waħda u r-ruħ tiegħi tkun infejqa. Hekk huwa mument sabiħ fejn aħna kważi kważi qed nintelqu f'idejn Ġesù ngħidulu mulej dinja grazzja kbira ħafna lina li inti se tiġi ġewwa fina li jaqas jistħoqilna. Tajjeb li inti però anke tgħid kelma waħda biss u r-ruħ tagħna tkun infejqa. U nersqu lejn it-tarbini tqarben iċ-ċelebrant l-ewwel u mbagħad nersqu aħna l-kol proċessjonalment. Wieħed wara l-ieħor kif wara kollox qegħdin ngħixu f'din il-ħajja. Sakemm f'xi darba niltaqgħu m'alla witch in witch meta aħna nerġgħu lura lejn id-dar ta' Alla li qiegħed isejħilna, l-istess il-proċessjoni ta' tqarbin għandha tindikalna din il-mod kif aħna qegħdin ngħixu. Wieħed wara l-ieħor bil-mod il-mod resqin pass pass lejn il-laqgħa finali tagħna ma' Ġesù, mal-Missier u mal-Ispirtu Santu fil-ħajja ta' dejjem.